It-temp sabiħ tas-sajf wassal biex fil-Baħar Mediterran tkompli tolli rasa l-problema tal-immigrazzjoni irregolari. Fil-fatt il-ħadd kmieni fil-għodu għall-ħabta tal-ħamsa daħlu f'pajjiżna bejn 80 u 95 immigrant li minn informazzjoni li kiseb Net News qed jinżammu fiċ-ċentru magħluq ta' ħalfar. Fil-waqt li għadha mhix magħrufa n-nazzjonalità tal-persuni li daħlu għaddejjin aktar investigazzjonijiet mill-Pulizija. U mifhum li t-temp sabiħ se jagħmilha faċli li taqbad mewġa oħra ta' immigrazzjoni fil-Mediterran fosthom fl-Italja u f'Malta. U fil-waqt li għal daqstant il-pressjoni tkompli tikber fuq il-gvernijiet fosthom dak Malti, sissa għadha ma ħarġet l-ebda sqarrija mid-Dipartiment tal-Informazzjoni dwar din il-wasla.